Inselmilkom, illum il-ħamis 14 ta' Jannar. Nilqakom għal quddisa u Rożarju mexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelu tal-lum nisimgħu dwar meta Ġesu fejjaq lil raġel mill-lebra u li dan xandar ma' kulħadd dak li Ġesu għamel miegħu. Mulejn faħruk u mberkuk għall-leġubijiet li tagħmel magħna fil-ħajja ta' kuljum. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int salvazzjoni ta' min jemmen fik, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int ena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħina tiegħek mulej għati widen għat-talb li tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li seħħinna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra lill-Lut. Ħuti kif jgħid l-Ispirtu Santu, jekk illum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom bħal fjum fl-irvel, jum it-tiġrib fid-deżert, fejn ġarbuni mis-sirjietkom biex jippruvawni u raw kull ma għamilt jien tul 40 sena. Għalhekk jien stmerrejta lil din il-ġenerazzjoni u għedt. Dawn dejjem mitlufin f'qalbhom. Huma ma għarfux triqati, hekk ħlift waqt il-korla tiegħi, ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Ħuti, araw li f'ebda wieħed minnkom ma jkun hemm qalb imħassra bin-nuqqas ta' twemmin li jwassal għal firda minn Alla il-ħaj. Imma għamlu l-qalb lil xulxin kuljum, sakemm inkunu għadna nistgħu ngħidu llum biex ħadd minnkom ma jiġġarraf mid-dnub u jwebbes qalbu. Għax aħna għandna sehem fi Kristu jekk inżommu sħiħa sal-aħħar it-tama li kellna fil-bidu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Isimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Isimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Ngħidu flimkien, isimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Ngħidu flimkien, isimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jien għedt, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fl-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Ngħidu flimkien, isimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' mart u djufija fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa.
Inxteħet għal-kubtejh quddiemu qallu: jekk trid tista' tfejjaqni. Imqanqal mill-ħniena Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: irrid, kun imnaddaf. U minnu fih il-lebra marritlu u ġismu indaf. U widbu bisħieħ batu malajr u qallu: qis li ma tajt xejn lil ħadd. Iżda mur uri ruħek lil qassis u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex tkun ilhom ta' xhieda. Iżda dak meta telaq beda jxandar ma' kull imkien u jxerret l-aħbar. Hekk li Ġesu f'ebda belt ma seta' iżjed jidħol bid-dehar, imma kien jibqa' barra fil-kampanja u kienu jmorru ħdejh nies minn kull imkien. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelu nitnaqfu minnu. Dawn huma 5 versi kommoventi huma l-aħħar 5 versi fl-ewwel kapitlu ta' San Mark. Dan il-Vanġelu li fih 16 kapitlu huwa Vanġelu rik għalkemm huwa l-iqsar Vanġelu, imma wkoll Vanġelu dirett ħafna. Għaliex San Mark għażel li jpoġġi dan ir-rakkont propju fl-ewwel kapitlu, propju fit-tmiem tal-ewwel kapitlu. U x'irid jgħidilna b'din l-għażla li jpoġġi il-fejqan tal-lebrus propju fil-bidu tal-Evanġelu tiegħu. Nistgħu ngħidu li l-atteġġjament ta' Ġesu huwa dak li juri ma' kull wieħed u waħda minna. Ħanifnu ftit min kien il-lebrus fi żmien Ġesu. Kien bniedem li minħabba il-marda li tittieħed li kellu fuqu kien ikkundannat li jitlaq mill-villaġġ tiegħu, mill-familja tiegħu u jgħix għalih waħdu. Kienu obbligati jużaw qampina biex huma jafżaw meta jkunu qegħdin jivvjaġġaw ħalli kulħadd jersaq il-bogħod minnhom. Dan il-lebrus jemmen fil-qawwa li fih Ġesu, l-qawwa tal-imgħallem li jfejjaq. Jinxteħet għal-kubtejh qudiemu jgħidu jekk trid tista' tfejjaqni. Il-fejqan ta' din il-lebrus jiddependi mir-rieda ta' Ġesu. U x'inhi r-rieda ta' Ġesu? San Mark juża verb qawwi ħafna. Aħna bil-Malti għandna bżonn diversi kliem biex nispjegaw x'ħass Ġesu għal dan ir-raġel. Imqanqal mill-ħniena. U propju Ġesu meta jħares lejna fit-turufnament tagħna, fid-diffikultajiet tagħna, forsi minħabba xi ħaġa li qed bedna minn ħadd ieħor jew li ħadd ieħor jevitana minħabba dak li aħna jew dak li għamilna, il-mulej jitqanqal bil-ħniena. U Ġesu jagħmel xi ħaġa li mhux suppost kellu jagħmilha. Imittidu fuq dan il-lebrus, imissu u jgħidlu irrid kun imnaddaf. Il-lebra tisparixxi minn fuq il-ġisem ta' dan ir-raġel u Ġesu jagħtih il-parir li jobdi il-liġi ta' Mosè, imur quddiem il-qassis li jċertifika li dan ir-raġel ġismu huwa nadif jista' jerġa' jirritorna fil-komunità. Jerġa' jgħannaq lil martu u lil uliedu, lill-ommu u lill-missieru, anke l-kunjata u l-kunjatu. Jista' jerġa' jirritorna għas-sena tiegħu, għall-villaġġ, għall-ħbieb tiegħu. Da kollu għax Ġesu imqanqal mill-ħniena, ħenna għalih, fejqu u ma stmerx li jmittidu fuqu u jmissu. X'jiġri lil Ġesu? Ġesu qallu tgħid il-ħadd tibqa' bejnietna din, imma dan bil-ferħ mar ixandar dak li ġralu kull imkien. Beda jxerret l-aħbar jgħid San Mark. U hekk Ġesu jieħu fuqu il-kundizzjoni tal-lebrus. L-Evanġelu jgħidilna hekk li Ġesu f'ebda belt ma seta' iżjed jidħol bid-dehar, imma kien jibqa' barra
fil-kampanja. Ġesu meta fejja il-dan ir-raġel irriskja, ipprova jeħles partit ankwiet, imma ma rnexxilux. U minħabba li dan ir-raġel tkellem fuq li ġralu, Ġesu mbagħad jispiċċa hu l-emarġinat, jispiċċa hu ma jistax jidħol fil-belt u jibqa' fil-kampanja għalmenu għal ftit żmien. In-nies imma jindunaw minnu Ġesu, ma jħalluhx waħdu. Kienu jmorru ħdejh nies minn kull imkien. Nistgħu ngħidu li f'dan il-miraklu li San Mark ipoġġi fit-tmiem tal-ewwel kapitlu mhux biss nilmħu il-qalb ta' Ġesu li fuq is-salib hija minfuda bil-lanza, imma nifhmu wkoll x'għamel il-mulej biex jisalvana. Bħalma jgħid il-profeta Iżajija ħa fuqu il-mart tagħna. F'dan il-ċirkostanzi Ġesu ma jsirx lebrus, kważi Iżajija jgħid ma stajniex narfuh imdendel fuq is-salib, tanġin sfigurat bid-daqqiet u l-ħruxija tal-passjoni. Imma f'dan il-mument Ġesu jieħu l-kundizzjoni, mhux il-marda, il-fatt li hu lill-lebrus billi fejqu taħ iċ-ċans jirritorna fil-villaġġ tiegħu. Immu jispiċċa minħabba dak li jagħmel ikollu jibqa' l barra mill-bliet. Dan ifakkarna f'xi ħaġa, jiena ngħidha bit-bissima parir ċkejken. Kull ġid li tagħmel trid tħallas għalih. Aħna kultant ngħidu il-ħażin li tagħmel tħallas għalih, imma fl-esperjenza tagħmek li anke meta tagħmel il-ġid trid tħallas għalih. U Ġesu jgħallimna li din it-triq tad-dixxipli. Nitolbuk mulej għal-morda kollha tagħna, b'mod speċjali dawk li minħabba l-Covid qed ikunu iżolati. Kważi il-Covid sar tip ta' lebra ġdida, mhux għax jolqot il-ġilda, imma għaliex qiegħed jiżolana. Il-mulej jieħu fuqu dal-iżolament, ikollu jgħix il-barra mill-villaġġi u mill-bliet. Nitolbu għal min qiegħed ibati minħabba l-iżolament li qed joħloq il-Covid, dawk li jridu jaħdmu bil-fors mid-dar, dawk li ma jistgħux joħorġu li qegħdin fi kwarantina, dawk li qegħdin fl-isptarijiet ħadd ma jista' jżurhom. Anke l-frontliners tagħna li ħafna drabi biex ikunu ta' servizz iridu jitbedu għal saħħa u għal leżjonijiet tas-saħħa mill-maħbubin tagħhom, mill-ħbiebhom. Nitolbu għal din iċ-ċirkostanza, għal tant miljuni ta' nies fid-dinja molquta din il-marda kifra u anke għalina hawn Malta u Għawdex. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min fis-soċjetà iħossu li huwa mwarrab, li huwa fil-periferija, li mhuwiex milquh minħabba diversi ċirkustanzi ta' razza, ta' orjentament sessuali, ta' mart, anke mart mentali, tant ċirkustanzi oħra biex jifhmu li l-mulej meta jħares lihom jitqanqal bil-ħniena u lilna d-dixxipli tiegħu jgħallimna nkunu tassew proxmu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tatina l-umiltà, l-erf u l-imħabba tiegħek biex aħna nkunu tassew ta' servizz għal xulxin. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li biha nitqazzu u naqilhom minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem kull imkien inrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li biħamilt kollox, li jinbattunna bħala Salvaturu feddej mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm irida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħonna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dussija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qassam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tan-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art.
خبزنا ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għaħt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet ta' dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. U Alla li tista' kollox fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lill-mulej, irroddu ħajr lil-Alla. Offru dan ir-rużarju għal kull min għandu xi mart jittieħed. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, għaffrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, ħaffrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, e kulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, e kulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna nikkunolfqu f'dan għal-wiet ta' dmugħ. Għamela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina Qaddisa Umm Alla, Xikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. kont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, kull li tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal tagħna. Missier eternalla, Enna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu Qaddis Alla, enna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, enna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, guarda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minal l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddis, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, enna lina, itlob għalina Qaddisa Umm Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem
u li bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-żina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ hekk ikun. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni hekk ikun. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina li tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Infakrukom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa, bl-użu tal-maskra, l-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Min jixtieq jgħin il-Knisja tkompli ħidmieta fis-soċjetà b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Insemmilkom.